Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela saħaq li l-ġejjieni u d-direzzjoni tal-pajjiż ma jiġux deċiżi bis-sondaġġi iżda bil-vot ta' nhar is-Sibt 30 ta' Mejju. F'diskors waqt attività politika tal-Partit Laburista f'Ħażabbar, Dr. Abela fisser l-elezzjoni li ġejja bħala fost l-aktar diffiċli li qatt taffaċċja partit fil-gvern. Ħeġġeġ lil poplu biex jivvota għal Malta aqwa f'din is-sena tal-azzar. Wera l-fema li jekk il-poplu jrid jibqa' jgawdi dak li għandu u aktar għandu jagħti fiduċja lil min jaraħ priorità u mhux il-baħħ assolut. Dr. Abela nnota li fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista m'hemm l-ebda paġni fuq l-IVF u id-delizzji tradizzjonali. Dr. Abela stqar li fl-eqqel ta' kriżi globali wara l-oħra iċ-ċertifikati għal Malta baqgħu ġejjin għax il-pajjiż għandu politika ekonomika differenti. Dan qal minkejja li ħadd ieħor sostna li ma jistax ikun li jingħataw is-sussidji u li jekk jolew il-prezzijiet barra jolew anki f'Malta. Qal li taħt Gvern Nazzjonalista il-pensjonijiet kienu friżati fil-waqt li l-Partit Laburista qed jagħti kelma li jżidhom b'50 € fil-ġimgħa. Qal ukoll li l-pensjonanti ta' qabel l-1962 daqshekk se jkunu trattati kif trattom l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi meta qal għamilhom pensjonanti ta' sekonda klassi. Qal li jekk jingħata l-fiduċja Gvern Laburista sa jsewwi anke dik l-inġustizzja. Il-mexxej Laburista ċenna wkoll għan-nisa li jieħdu l-bonus għax ma kellhomx bolol biżżejjed u qal li din hi proposta meqjusa u mhix miżura li tispiċċa tagħti pensjoni lil kull ħaddiem barrani li jiġi f'Malta kif ippropona l-Partit Nazzjonalista. Qal li jekk din tidħol fis-seħħ tfalli s-sistema tal-pensjonijiet u daqshekk żidiet. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista għandu pjan ċar li jaħseb fin-nies f'kull pass tal-ħajja sabiex din tkun isbaħ eħfef u aħjar.